Meta l-erba' Andrew Manjon, ir-raġel mixli qtil volontarju ta' Leonor Walker Manjon, wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih, ħafna li forsi mhumiex mitħla tal-liġi staqsew għaliex l-iktar wara li kien ta' ruħu bidejh. Iżda prinċipju legali li jgħidulek kull avukat u li dwaru tkellimna mal-avukat Stefano Filletti u li meta fil-qorti persuna twieġeb ħatja tkun qed taċċetta l-akkużi tal-prosekuzzjoni kif inhuma bla riservi. Il-moment illi persuna jidaħħal it-tweġiba li huwa qed isruħu ħati tal-akkużi fuq il-kwistjoni tal-akkuża ta' kif miġjuba prosekuzzjoni ma jista' jsir ebda kliem ieħor. L-avukat Filletti spjega kif l-istqarrija mhux ħatja tista' tfisser ħafna affarijiet u mhux neċessarjament li l-akkużat ma kellux x'jaqsam mal-każ. Kull darba li d-difiża trid twassal l-istorja tagħha, id-difiża tagħha, ir-raġunijiet tagħha, jew tressaq ukoll xi difiża permissibbli mill-liġi. Bil-fors inti trid tikkontesta l-akkużi kollha. Bil-mod bitajt li m'intix ħati. Tana eżempju ta' x'jiġri f'każ ta' qtil volontarju. F'każ ta' omiċidju, jekk inti qed tiġi akkużat li qtilt lil persuna oħra, però inti trid tressaq id-difiża ta' passjoni instantanja, crime of sudden passion, jew int trid tressaq id-difiża tal-self-defense, tal-leġittima difiża, trid iddaħħal kontestazzjoni għall-akkuża illi hija ta' mhux ħati. Kif il-fatt ġara fil-każ ta' fama internazzjonali ta' Oscar Pistorius. Huwa qatt minkejja li ma kienx hemm kontestazzjoni illi l-att fatwali li spara u li qatel l-sieħba tiegħu dak ma kienx kontestat, huwa xorta ressaq id-difiża ta' mhux ħati fil-konfront tal-akkużi ta' omiċidju volontarju għax beda jallega illi huwa ma kienx min għalih qed jispara lis-sieħba tiegħu imma qed jispara lil ħallil. L-avukat Stefano Filletti fakkar kif huwa prinċipju fundamentali li sakemm tingħata s-sentenza tal-qorti kull akkużat għandu jitqies bħala innoċenti. Dan jgħod ukoll għal mezzi tax-xandiri li għandhom joqogħdu lura milli jinfluwenzaw lil pubbliku illi għada pitada jista' jissejjaħ biex ikun membru tal-ġurija.